Daru mal-ħajt fejn fl-ebda moment maċaħat li fl-ewwel sena mal-irreżenja minn Prim Ministru daħħal madwar €9,000,000 minn konsulenzi, issa Joseph Muscat spiċċa attakka lill-ġudikatura. Jidher li din hija attitudni sintomatika mill-mexxejja tal-Labor li jattakkaw lill-maġistrati u wara li Robert Abela attakka lill-maġistrat Marcin Farrugia, issa Joseph Muscat qed jattakka lill-maġistrat Gabriella Vella. Dan kif il-ħamis filgħodu Muscat innifsu ħabbar fuq Facebook illi daħħal rikors fil-qorti fejn qed jitlob lill-Maġistrat Vella biex tirrikuża ruħha mill-inkjesta dwar l-isptarijiet, kif skontu hemm bżonn ta' ġudikant illi jassigura imparzjalità. Joseph Muscat b'mod ċar u tont xeħed dubji sfaċċati fil-professjonalità tal-Maġistrat Gabriella Vella. Dan kollu wara li Times of Malta, The Shift News flimkien ukoll mal-OCCRP ippubblikaw informazzjoni kif Joseph Muscat innifsu irċieva kważi €9,000,000 minn numru ta' konsulenzi inkluż eluf mill-kumpanija Accutor. L-istess kumpanija li kienet involuta fil-beħ ta' l-esparijiet ta' Salluqa Karen Grek u dak Ġeneralità u Dex u li qabel kien jisimha VGH Europe. Fatti illi Joseph Muscat ma ċaħatx, anzi tax jifhem li dawn il-konsulenzi kollha kienu xogħol imħallas bis-sewwa u donnu ma jara xejn ħażin illi kumpaniji involuti fi frodi ta' mijiet ta' miljuni ta' euro minn flus il-poplu jagħtu ħlasijiet lil ex Prim Ministru fl-ewwel sena mir-reżenja tiegħu. Jien iva, anke bil-mano lunga tal-istituzzjonijiet u ta' ċerti mażuneriji illi jeżistu, jien mhux ħanku qed inċedi, anzi ħanku qed inkompli naħdem sabiex nesponi dan il-qerq. Il-vint qed tiċħad li ħadd flus korruzzjoni. Totalment niċħad. Waqt li għaddejjin dawn l-iżviluppi kollha, il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' fommu sieket għal kollox dwar is-serqa tal-isptarijiet minkejja id-diversi allegazzjonijiet li huwa nnifsu qed jindaħal fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija fejn qed jiġi allegat illi qed jagħmel pressjoni fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafasa biex ma jħux passi fil-konfront ta' Joseph Muscat u l-ex star candidate laburista Konrad Mizzi. Pressjoni fuq Abela anke wara r-rapport tal-Awditur Ġenerali fejn itqal iswed fuq l-abjad illi Konrad Mizzi inganna bil-kabinett u ntqal ukoll kif il-Gvern kellu jwaqqaf it-trasferiment tal-isptarijiet minn Vitals Alan Stewart bil-Prim Ministru preżenti iżomm dan id-deal fraudolenti għal 3 snin sħaħ u jżid il-miljuni tal-euro. Matul il-jum tal-erba' ġie żvelat ukoll illi Ram Tumuluri, ex-direttur tal-kumpanija Vitals Global Healthcare, tkellem mal-awtoritajiet Amerikani fejn insista illi lura f'Diċembru tal-2017 Keith Kembri kien qeddu illi seta' jiġrilu bħalma ġrala l-ġurnalista Defni Karwana Galizja ċoe maqtula f'karozza bomba. U dim dan kollu, kemm il-Pulizija kif ukoll il-Gvern għadhom ma lisnux kelma minkejja dan kollu għal darb'oħra il-ġudikatura spiċċat taħt attakk u l-persuni illi għandhom iwieġbu quddiem il-ġustizzja għal dawn l-allegazzjonijiet u akkużi serji għadhom lanqas biss ġew interrogati mill-Pulizija.